Mana mhux għalina. Kienet din it-tema magħżula biex tippromovi l-Jum Internazzjonali dedikat għal persuni bil-kundizzjoni ta' Down Syndrome. Bid-Down Syndrome Association Malta tiddedika dan il-jum għal inaugurazzjoni tal-bini l-ġdid tagħha fil-Belt Valletta. Waqt din inaugurazzjoni kien hemm preżenti d-direttur tad-Dar tal-Providenza Father Martin Mikallef li birek il-binja l-ġdida, kif ukoll id-deputat nazzjonalista Graziella Gallia. Id-direttur tad-Down Syndrome Association Malta semmiet kif dan il-bini ilu jiġi żviluppat sa minn qabel il-Covid u l-pandemija fil-fatt affettwat il-ftuħ tiegħu. Il-binja fil-belt se tgħin kemm nies b'din il-kundizzjoni kif ukoll il-familji tagħhom u l-ħbieb tagħhom biex ikunu jistgħu jissoċjalizzaw. Fil-post wieħed jista' jsib beanbags mejda tal-biljard u tal-futbol, televisions, kif ukoll diversi strumenti. Użajna l-okkażjoni tal-lum li hija World Down Syndrome Day biex niċċelebraw din iċ-ċelebrazzjoni, ġifieri ġiet double celebration, World Down Syndrome Day u l-ftuħ taċ-ċentru tagħna, nisperaw li ngawduh u nagħmlu iktar ġid għall-saħħa tal-membri tagħna, mhux is-saħħa biss, għall-ġid tal-membri tagħna, x-saħħa ma nixtiequx nimxu fuq is-saħħa, nixtiequ nimxu fuq is-social model, jiġifieri biex fuq inklużjoni u biex hawnhekk ma jkunx użat forsi mid-Down Syndrome biss, ikollhom ħbieb li mhumiex Down Syndrome li jiġu hawnhekk jilabu magħhom, jieħdu pjaċir magħhom, jaraw xi film magħhom, jixtiequ żgħażagħ oħra li jinkludu ruhom f'din il-komunità tagħna. Fis-stqarrija l-Partit Nazzjonalista ringrazzja lill-ġenituri u l-qraba tal-persuni b'din il-kundizzjoni kif ukoll il-professjonisti kollha li jaħdmu mal-persuni bil-kundizzjoni tad-Down Syndrome, lill-Assoċjazzjoni Maltija tad-Down Syndrome u l-laqdiet l-oħrajn li jaħdmu ma' persuni b'diżabilità. Il-Partit Nazzjonalista qal li se jkompli jżomm lil kull bniedem fiċ-ċentru tal-politika tiegħu u se jibqa' jaħdem għal soċjetà fejn kulħadd jingħata l-opportunità li jgawdi l-livell tajjeb ta' ħajja biex jimxi il qudiem.